Il-ħadd suppost jum il-mistrieħ, imma mhux l-istess jistgħu jgħidu numru ta' familji li qattaw is-sigħat ta' filgħodu jipprovaw ilaħqu mal-ilma li daħlilhom fir-residenzi tagħhom b'mod speċjali fil-Birgu. Dan kif il-Gvern Laburista qrib l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali beda proġett fi triq il-Kardinal Fabrizio Xiberras li madankollu din it-triq inqalet u tħalliet fi stat ta' abbandun. Ġrieden u irdien imma fuq kollox qarar ta' ilma u dranaġġ li mhux biss sarra it-triq immissa wkoll ir-residenzi ta' triq San Lawrence. Iltqajna ma' wħud minn residenti li laqgħuna bi squeezers u biċċiet tal-art waqt li kienu qed jixxuttaw l-ilma minn ġewwa għat-tielet darba fl-aħħar jiem. Spjegawna li fi snin twali li ilhom jgħixu hemm uħud tal-ġenerazzjonijiet sħaħ qatt ma kellhom problemi bħal dawn imma llum spiċċaw bl-ilma dieħel fuq ġewwa u jikkawża ħsara fl-amara. Awtri għaw fuq maqluwa, ila iktar minn 8 xhur maqluwa, apparentament terġa' tinqala kollha hemm xi dranaġġ ma' dej ħażin, ma' kull ħalba xita l-ilma li qed jidħol minn ġotri għal ġolbla tal-da u jfur kollu għaw ġew. Ħsara fil-wall unit, parti li jom misseri anzjani dejjem iċċempli li ninżel gas dawn kif inkunu b'dan ix-xotta, ħajstawx nibqgħu sejrin hekk. Ir-residenti ta' dar oħra sħansitra kellhom jinstallaw pompa tal-ilma wara li l-kantina tagħhom spiċċat marqa. Dar ta' iktar minn 400 sena bil-periti jafżaw lis-sidien biex wara dawn is-snin kollha jistallaw sistemi kontra l-ilma. Anke fil-Marsa, residenti ta' triq il-Pitkali qed jaffaċċjaw problema simili bl-ilma jasal sa nofs il-bibien ta' barra ta' residenti. Residenta li ilha tgħixhawn ma' 60 sena spjegatilna li ilha mill-bidu ta' Ottubru bil-karozza tagħha bil-ħsara għand l-aġent minħabba li din spiċċat marqa. Sita ħanut fl-istess żona qalilna li kull meta tagħmel ix-xita ikollu jmur inaħħel l-ilma minn ġewwa minħabba l-ħsara li tista' ssirlu fil-makkinarju illi jiswa mijiet tal-aluf. Minkejja l-ilmenti ta' dawn ir-residenti lis-Sindku tal-Marsa, lill-Transport Malta u saħansitra lill-Ministru Joe Mizzi, is-sitwazzjoni baqgħet l-istess tant li residenti spiċċaw jieħdu r-riedni f'idejhom u jkollhom jeqlaw it-tappieri huma stess biex jitaffu l-arar. Lil kull min ikellmu jgħidilhom li m'għandux x'jaqsam u jgħaddihom għand ħadd ieħor. Anzi perit ta' Transport Malta għalilhom li għalihom l-importanti li ma teriqx triq Diċembru 13. Residenti staqsewna wkoll x'jiġri jekk xi ħadd minnhom ikollu bżonn ambulanza imma jinqabad f'daru hekk kif fl-aħħar jiem spiċċaw jimbuttaw il-karozzi tagħhom mill-ilma għal iktar minn darba. Intant matul il-lejl li għadda anke triq il-Kosta proġetti li waqa' lura u ntilfu mal-11 miljun euro f'fondi Ewropej spiċċat marqa.